Kif intom tfal? Mis-Sonja raġat magħkom. Illum se nibdew set 3.1 fejn fih se naraw il-konsonanti doppi. Tfal, konsonanti doppi huma meta jkollna żewġ konsonanti, żewġ ħsejjes fejn xulxin, imma jkunu pareġġ ikunu l-istess, allura l-ħoss tagħhom ikun naqra aktar qawwi. Kif ħanaraw f'dawn il-kliem li għandi llum. Mela, ħanibdew bħas-soltu tfal. Jiena se ngħid il-ħsejjes u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. Tfal, kif qed taraw hawnhekk għalkemm għandi t, il-ħoss huwa t, huwa xi ftit iktar qawwi. Tlaqna. X, a, t, ċatt. B, a, x, baxx. G, a, s, gas. J, o, t, jott. A, z, as. M. It-tieni pass tfal bħas-soltu jiena se ngħid il-ħsejjes, intom se tgħidu l-ħsejjes miegħi, imma mbagħad il-kelma se taqrawha waħedkom. X, a, t. B, a, x. G, a, s. J, o, t. A, z. Il-tielet pass tfal, jiena se nurikom il-ħsejjes u mhux se ngħid xejn. Intom se tgħidu l-ħsejjes ġoqalkom kif ukoll taqraw il-kelma. Il-tielet pass tfal, se nurikom il-kliem u se taqrawhom waħedkom. Tfal dejjem infakkarkom illi jekk dejkom hemm xi ħadd kbir, tant aħjar ħalli jkun jista' jgħidilkom jekk intom qegħdin taqraw sew. Ejja ngħaddu għas-sentenzi. Proset tas-sew tfal, jiena qed nieħu vera gost. Mela darb'oħra se nerġa' nkun magħkom. Saħħa tfal!